Il-Gvern qed iħejji qafas speċjali għall-investiment f'Għawdex li ser ikun jinkludi inċentivi speċifiċi għal Għawdex. Fil-fatt saret ħidma biex ikunu identifikati li ma' xogħlijiet fid-dipartimenti tal-Gvern u entitajiet oħra jistgħu jiġu trasferiti għal Gżira u Hija. Qed isiru wkoll tħejjiet meħtieġa sabiex dawn jiġu trasferiti mingħajr dewmien. Għamilna programm ta' investiment f'Għawdex fejn ħankun qegħdin nitfgħu hemmhekk ninvestu kważi 2 miljuni għal xogħol f'Għawdex għall-Għawdxin. L-iktar mod dirett ta' injezzjoni diretta u immirata għal Gżira u Hija. Fil-futur qrib ser tinfetaħ ukoll fera tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika f'Għawdex. Il-Gvern ippubblika wkoll sejħa għall-espressjoni ta' interess għall-iżvilupp ta' yacht marina u cruise liner passenger terminal f'Għawdex sabiex dan ikompli jgawdi mitkabbir kontinwu ta' dan is-suq. Ir-risposta għal din is-sejħa kienet ukoll inkoraġġanti ħafna. Ser jitwaqqaf Kunsill Reġjonali taż-Żgħażagħ Għawdxin li għandu jagħti leħen effettiv liż-żgħażagħ ta' Għawdex. Ser jibda wkoll ix-xogħol fuq il-proġett tal-bini ta' qorti ġdid f'Għawdex li ser jiswa madwar 12 miljun ewro. Dan għandu jwassal sabiex jittaffew il-problemi ta' spazju u aċċessibilità fil-qorti preżenti. Intant sabiex tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani sar kuntratt mal-Kurja ta' Għawdex sabiex tinbena dar residenzjali għall-anzjani li għandha takkomoda 140 persuna. Dan il-proġett ser jiswa 1.1 miljun euro.